Fil-qadi tal-missjoni tagħha li twassal il-messaġġ tal-Evanġelu lin-nies tal-lum, il-Knisja toffri firxa wiesgħa ta' servizzi soċjali u pastorali biex dan il-messaġġ jiġi konkretizzat fil-ħajja tal-poplu. Fit-tnedija tal-pjan pastorali attwali, l-Arċisqof Pawlu Cremona saħaq li l-Knisja jeħtieġ timpenja ruħha f'evanġelizzazzjoni ġdida u għalhekk trid tibni kultura Kristjana. Li ma serraħx fuq l-aspett reliġjuż tradizzjonali imma fuq membri konvinti fil-fidi. Biex twettaq din il-missjoni, fl-2009 il-Knisja f'Malta permezz tal-fuq minn 110 entità ħarġet aktar minn 2,200,000 euro f'ħidma pastorali diretta. L-anzjani, it-tfal u l-persuni b'disabilità, tliet kategoriji importanti fis-soċjetà li għalihom il-Knisja tagħti kontribut kbir. Biex iżżomm miftuħin id-djar tal-anzjani u djar tat-tfal, fl-2009 l-Knisja ħarġet sussidju ta' 242,000 euro. Id-dar tal-Providenza għalqet is-sena li għaddit b'telf ta' 486,000 euro. Għall-formazzjoni ta' dawk li jaħdmu fil-pastorali permezz tal-Fondazzjoni għall-Istudji Teoloġiċi u l-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali intefqet is-somma ta' 154,000 euro. Dawn il-fondi jintużaw biex jiġu preparati saċerdoti ta' għada u biex jisiru diversi korsijiet għall-lajċinzara li bekk ikunu kapaċi joffru ħidma ta' kwalità fil-parroċċi. Fl-2009 spiża totali ta' 530,000 euro marret fost oħrajn għall-ħidma pastorali maż-żgħażagħ għall-immigranti li jiġu fostna għall-ħidma favur il-ħarsien tal-ambjent u għall-attenzjoni li qed tingħata għat-tisħiħ tal-ħajja miż-żewġa. Dawn huma biss uħud mill-oqsma li jmissu magħhom direttament mhux inqas minn 9 segretarjati u 16 il-kummissjoni li jannimaw, jikkoordinaw u jispiraw il-ħidma pastorali li ssir permezz tal-Knisja b'riss is-soċjetà Maltija. At-Tribunal Ekklesjastiku ntefqu aktar minn 9 miljun euro. Bil-għan li dan it-Tribunal ikompli tejja fil-ħidma tiegħu. In-nefqa l-2009 kienet 15% aktar fuq is-sena ta' qabel. Biex twassal il-messaġġ tagħha lis-soċjetà, il-Knisja tinvesti fil-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Radio RTK li din is-sena laq 18-il sena minn meta beda jxandar, it-TV Unit bil-produzzjoni tal-programmi għall-nies, Kelma l-ħajja, u l-quddisa ta' kulnar taħat minn lokalitajiet differenti. U kol il-gazzetta l-ġens il-lum issa fil-verżjoni online. Total ta' 350,000 euro sussidju għal dan il-qasam. Is-sena l-oħra u kol tnediet il-verżjoni l-ġdida tal-website tal-Knisja f'Malta. Website interattiva li lan tagħha u li tinforma iżomm kuntatt u tisma direttament mingħand in-nies dak li għandhom xi jgħidu. Allokazzjoni finanzjarja oħra mid-dioċesi hija briss dawk li jiddedikaw ħajjithom biex titwettaq il-missjoni pastorali tal-Knisja, is-saċerdoti. Is-sosteniment tal-kleru jisir permezz ta' fond li parti minnu jiġi sostnut mill-kontribuzzjonijiet tal-parroċċi u fil-parti l-kbira minn dħul ieħor ta' dan il-fond. Fl-2009 il-fond tal-kleru ħareġ b'telf ta' 485,000 euro. Dawn huma biss uħud mill-ispejjeż ewlenin li d-Djoċesi ta' Malta nefqet matul 2009 li ma sena spiċċat biss bilanċ ta' 870,000 euro. Konxji mir-realtajiet u limitazzjonijiet finanzjarji preżenti, wieħed ma jistax ma jsemmix il-ġenerożità tan-nies flotjiet li jsiru fil-ġbir u donazzjonijiet mill-parroċċi li jsostnu parti mill-infiq ta' Djoċesi. L-Arċisqof Pawlu Cremona jirringrazzja lill-volontira u lil dawk kollha li jikkontribwixxu direttament u indirettament biex il-Knisja tkun tista' taqdi l-missjoni tagħha u jħeġġeġ biex aktar nies jagħtu is-sem tagħhom. Bil-għan il-ħidma tagħha fid-diversi oqsma pastorali u soċjali tkompli u titjieb, il-Knisja tixtieq tisma' minn għandek is-suġġerimenti, l-opinjonijiet, il-pariri u l-idejat tiegħek. Fi spirtu ta' mħabba lejn il-Knisja, jintlaqaw fuq l-indirizz rapport@maltadiocese.org. Bissem tiegħek, il-Knisja tkun tista' tkompli twetta il-missjoni tagħha fis-soċjetà u taħdem għal-ġid tal-poplu, għal-ġid tiegħek ukoll.